L-Autorita għas-saxħa u s fu l-post l-OHSA għaddottat sistema innovativa li tajn l-negozji zar biex jamlu valutazzjoni tar-riski minnaj il-bżon li għabdu esperti minn barra negozju. Dan se jkun tas-sit bla ħlas blaħlas isem ta' online interactive risk assessment il-negozji zzar se jkunu jistaw jamlu użu minn din il-sistema li hija sempliċi bizzajet biex tkun tista tintuza minn kulħat. Bek l-intraprizi se jkunu jistaw jaqdu l-obligi legali taħħom min aj spejje min barra l-sistema tofrilhom u soluzzjonijiet soluzjonijiet interattivi. Il-kap izgutif tal-autorita saħħa u s-sigurta ful posta xol Margawċi spiega li din il-sistema ġit zviluppata mill aġenzija Ewropea, as saxħa u s-sigurta fuq il-post tax-xogħol. Hija li hija bxej u allura tgħin lil dak li jkun anzi tinkoraġġi biex jam juża din l u b'dak il-mod ikun qed jissalva gwardja l-saħħa u sigurta tal-ħaddimat tiegħu, però fl-istess jien ikun qed jissodisfa l-obbligi legali tiegħu. Prezenti ħabbir ta' dan is-sit kien il-Ministru responsabbli mill-Pjanar Stefan Zrinzo Zoppardi li saħaq fuq il-ħtieġa li s-saħħa u s-sigurezza fil-post ta' xogħol jibdow jitqiesu minn min jimpjega jew imexxi bħala riskju tan-negozju daqskur riskju ieħor. Il-Ministru Zrinzo Zoppardi fakkar li l-Gvern qed jinvesti f'aktar taħriġ fl-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq post ta' xogħol.